F'rapport dwar l-istabilità finanzjarja l-2018, il-Bank Ċentrali ta' Malta saħaq li l-attività ekonomika f'pajjiżna baqgħet waħda b'saħħitha u saħħet anke reżiljenza s-sistema finanzjarja ta' pajjiżna. Il-Bank Ċentrali qal li żdiet is-self fil-banek ewlenin li operaw f'Malta u l-kwalità tal-assi tal-istess banek komplet titjieb kif tnaqqas is-self fejn il-ħlas qiegħed lura. Filwaqt li jgħid li fir-rapport jingħad li l-prezzijiet tal-proprjetà żdiedu, il-pagament medju fuq is-self ta' kull xahar meta mqabbel mal-paga medja kien ferm aktar baxx minn dak irrappurtat bejn l-2006 u l-2007 meta il-prezzijiet ta' djar għolgħu brati ferm qawwija ta' aktar minn 10%. Ir-rapport irrifera għar-rata tal-interessi fuq is-self tal-banek. Il-Bank Ċentrali spjega li huwa ħareġ direttiva li tagħti stabilità u tissalvagwardja minn ċaqliq ċikliku kemm lil dawk li qed jisselfu u anki dawk l-istituzzjonijiet li jselfu. Studji li saru mill-Bank Ċentrali jindikaw li d-direttiva se tolqod biss lil 2.7% ta' dawk li qed jixtru r-residenza primarja tagħhom u 13.2% tax-xerreja kollha ta' proprjetà residenzjali. Ir-rapport jisħaq li dħul net milli maxħa xejra pożittiva minħabba żieda fis-self. Dan fid-dawl li l-livell tal-kapital tal-banek baqa' b'saħħtu u konformi mar-rekwiżiti regolatorji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.